Il-korpi kostitwiti insabu mħasba ferm wara li l-Gżejjer Maltin għal darb'oħra qed jaffrontaw żieda qawwija f'każi pożittivi ta' COVID-19 u 28 każ sporadiku fl-aħħar 4 ijiem biss. Bost esperti mediċi u sidien ta' negozji qed jisħqu illi pajjiżna mar pass oltre milli kien imissu fit-tranzizzjoni b'rabta mal-ħruġ mill-imxija tal-pandemija fejn spjegaw li fil-waqt li Malta kienet toħroġ mill-kriżi kemm ta' saħħa kif ukoll ekonomika sforz deċiżjonijiet maġla li ħal gvern ta' Robert Abela, il-virus reġa' beda jolli rasu b'mod allarmanti. 24 siegħa qabel il-laqgħa tal-MCSD li sejjaħ il-Prim Ministru Abela fl-isfond ta' dan il-awġ li Malta qiegħda għal darb'oħra terġa' tħabbat wiċċha magħha, NetNews tkellem mad-Direttur Ġenerali tal-Assoċjazzjoni ta' min iħaddem Joe Farrugia fejn saħaq illi kontra kull parir illi qed jingħata kemm mill-mediċi kif ukoll mill-imsieħba soċjali u mill-pubbliku ġenerali, il-Gvern Laburista qed jippermetti li l-virus ikompli jinxteret għad-detriment tal-poplu. Meta injorajt ċertu guidelines tas-saħħa pubblika u ċertu pariri minn esperti fis-saħħa pubblika, il-konsekwenzi ħajmorru kontra l-ekonomija wkoll. U fil-fatt qed naraw issa għaliex jekk ħajkomplu jiżdu il-każijiet, it-turiżmu ħajonqos. U ħajonqos bil-konsegwenza ta' da kollu. Jekk l-iskejjel ma jiftħux, ħajbatu il-postijiet tax-xogħol kollha, ħajbatu il-fabbriki, ħajbatu l-uffiċini. Joe Farrugia insista illi ż-żieda fil-każijiet illi qed jirreġistra pajjiżna huma kkaġunati minn deċiżjonijiet ħżiena li ttieħdu fl-aħħar ġimgħat. Dan kollu kompla d-Direttur Ġenerali tal-MEA b'effett qawwi fuq il-ħaddiem. Huma żgur parzjalment ikkaġunati minn deċiżjonijiet illi ttieħdu żgur mbagħad li jekk jalqu l-iskejjel ħanerġgħu niġu. Back to square one. Huwa spjega li l-Prim Ministru Robert Abela għandu jieħu eżempju mill-bon sens ta' ċertu organizzaturi li ġabu saħħet il-poplu qabel l-interessi tagħhom. Alla ħares ma kinux responsabbli u żammew il-marċ għax immaġina meta jkollok dawk l-eluf kollha ta' nies qegħdin hemmhekk f'dik l-attività il-periklu x'inhu anke jekk ikollok infurzar. Il-fatt biss illi għandek persentaġġ ta' riskju żgħir kemm hu żgħir. Meta tara l-konsegwenzi li jista' jkollu dak il-persentaġġ kieku kellu mbagħad tiġi titla' il-karta kontrik, il-pis li ħajkollok iġġor, mhuwiex valla pena illi tieħu riski bħal dawk. Joe Farrugia saħaq illi s-saħħa taċ-ċittadin qatt m'għandha tiġi maksa mill-ekonomija u viċi versa u għaldaqstant importanti illi jinstab bilanċ. Qatt ma rajt illi biex tgħin l-ekonomija titraskura s-saħħa pubblika jew biex tinforza s-saħħa pubblika bil-fors illi trid tbagħti l-ekonomija. Jena naħseb dak kien żball fundamentali. Francesco Catania, għal NetNews.